taħdem ħafna u meta jien dejjem ngħid meta tkun qed taħseb li diġà qed taħdem ħafna taħdem iżjed. Din hija parti mir-riċetta tas-suċċess ta' diżinjaturi lokali Charles u Ron li bdew madwar 30 sena ilu meta ltaqgħu u rridu joħolqu xi ħaġa mill-kreattività tagħhom. Għalkemm illum id-diżinji tagħhom jintlibsu minn diversi nies influenti, dan mhux dejjem kien il-każ. Ron jispjega li dari il-prodott lokali ma kienx apprezzat daqs illum. Dejjem hija xi ħaġa sabiħa u għadni sal-lum xi kultant meta nara xi ħadd ngħid bħala ċertu sorpriża avolja naf li n-nies jilbsu l-ħwejjeġ tagħna, ma hija xi ħaġa sabiħa ovvjament u hija sodisfazzjon tax-xogħol tagħna. Jien dejjem ngħid aħna bħal Maltin irridu nagħmlu l-kuraġġ il xulxin, we have to support each other, naħseb importanti ħafna. Lilin mill-Gżejjer Maltin, il-ħwejjeġ u d-diżinji tad-duo Malti jintlibsu wkoll minn diversi nies famużi barra minn Malta. Ariana Grande, Avril Lavigne, insomma hemm ħafna u dik aħna rridu nuru wkoll li aħna bħala ditta minn Malta tista' tassal ukoll anka barra minn Malta u x-xogħol jiġi apprezzat minn nies tad-dinja tal-moda tal-entertainment u nispera li wkoll minn hemmhekk nagħtu eżempju ejja ħanuri li aħna minn Malta u l-affarijiet jintlibsu anka ġo Hollywood. Huma jgħidu li fiċ-ċentru ta' dak kollu li joħolqu hemm il-kultura Maltija u fil-kollezzjonijiet tagħhom anke jekk mhux dejjem b'mod prominenti ikun hemm aspetti mit-tradizzjonijiet Maltine illi jsawruna.